Fil-kalkara kien hemm atmosfera ta' festa fil-jum tal-ħadd, e kif ġiet iċċelebrata s-Sagra Familja. Il-ħadd ta' wara l-miliet fisser il-ħruġ tal-istatwa tas-Sagra Familja, li s-sena d-dieħla tagħlaq 75 sena. Din l-istatwa kienet saret wara l-istatwa antika sofrit ħsarat kbar fit-tieni gwerra dinjija flimkien mal-Knisja tal-istess lokalità. Iżda l-memorja tal-istatwa baqgħet tiġi apprezzata f'din il-minjatura. Apparti din il-minjatura, il-każin tal-banda tal-Kalkara tella wirja bl-isem ta' ġbijat. F'din il-wirja wieħed jista' jsib diversi statwi ta' diversi kollezzjonisti. Statwi li ħafna minnhom huma simili għal dawk li jinsabu fil-knejjes madwar Malta u Għawdex. Barra minn hekk hemm setta b'nadar u standardi żgħar li huma replika tal-istandardi tal-każini tal-banet f'Malta u Għawdex. Temgħu ħafna ġbijat ta' statwi f'minjatura. Pala tema kienet open, ġifiri ma kienx hemm tema partikolari, infatti għaw diversi statwi ta' għad-disin differenti, kif ukoll anke minn żminijiet differenti, ġifiri bħal ġumma l-kbira, lejt il-kbira, ecc. Apparti minn hekk, flimkien ma' din il-wirja tal-istatwi, hemm ukoll set ta' standardi f'minjatura maħdumin minn Giusy Gawċi li huwa president onorari tas-soċjetà. Barra din il-wirja fil-każin tal-banda, fil-pjazza faċċata tal-każin intrama preseppju bil-figuri life-size, li bsin bid-drab u magħmulin mill-ġablow. Dawn il-figuri jirrappreżentaw il-ġrajja ta' twelid ta' Ġesu Bambin, bis-Sagra Familja tibqa' ċ-ċentru ta' din il-ġrajja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.